Tul l-aħħar 7 snin aktar minn 30,000 parteċipant ibbenefikaw fil-programm Erasmus+. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-konferenza dwar l-għeluq tal-programm ta' fondi tal-Erasmus+ u l-Korp Ewropew tas-Solidarjetà. Il-Kap Eżekuttiv tal-EUPA u Koordinatur Nazzjonali taż-żewġ Programmi Joseph Schembri spjega li mill-2014 l-hawn kien hemm investimenti li qabeż il-55 miljun euro f'dawn iż-żewġ proġetti. Infaqna f'dan il-programm kollu iktar mill-55 miljun euro li pratikament ipparteċipaw eluf ta' nies, pratikament iktar minn 33,000 parteċipant. U dan mhux kollox għaliex għadna qegħdin nistennew l-evalwazzjoni ta' ħafna iktar applikazzjonijiet propju li tassejħid li ħriġna f'Settembru f'Ottubru u allura dawn in-numri se jerġgħu jiżdiedu sal-aħħar ta' din is-sena. Segretarju Parlamentari jaċċena fuq il-benefiċċji li proġetti bħal dawn għandhom fl-iżvilupp personali u professjonali taż-żgħażagħ. Għaldaqstant saħa illi dawn iservu ta' investiment fil-futur tal-pajjiż. Bi pjaċir ngħidu li lqajna aktar minn 700 proġett li l-kol flimkien ibbenefikaw minn dawn il-fondi li għedni kif semmejt. Inħarsu lil qudiem biex fil-programm il-ġdid tas-7 snin li ġejjin naraw aktar proġetti, aktar parteċipazzjoni, aktar opportunitajiet taż-żgħażagħ. Zrinzo Azzopardi qal li jissem bżonn ta' aktar investiment fil-programm tal-Erasmus Plus sas-7 snin il ġejjin biex inkomplu nibnu fuq il-programm kurrenti, inżidu l-parteċipazzjoni ta' aktar individwi u inżidu l-proġetti inklusivi għal soċjetà aħjar.